Inħossni madni xnejx, sirt biss neżisti. Il-kura depressjoni insiba fid-diski. Meta nibda nirrakkonta ma nibqax nisħi. Din hija dedikata għal dawk il-pessimisti. Nies faċċoli, opportunisti li duru ma kurriħ meta jxommu li raqliħ. Jiena kontu għadni, nitħaddet bil-Malti, nesprimi ruħi, nwassal il-messaġġ dejjem kontroversjali u kemm xejn salvaġġ. Nħarbex poezija bil-lingwa Maltija, hawn xebaħ sara min jiġbed u jgara. Nisa e-pejpu fi żmien itqala, uħud jiskru u jsuqu lura dar. Familjari tagħhom jinkwetaw f'inċident fatali, nofshom spiċċaw sit pidi taħt l-art iva qabel il-waqt. Min mejjed tal-qatra u min mejjed fis-sakra, min jaħdem u jistinka, min jisnoħ u jiskarta. Il-ħajja wisq qasira kif raqu aħba, għal xejn tipprova taħrab u tistaħba. Min mejjed tal-qatra u min mejjed fis-sakra, min jaħdem u jistinka, min jisnoħ u jiskarta. Il-ħajja wisq qasira kif raqu aħba, għal xejn tipprova taħrab u tistaħba. Ma ħafna dawk li jergru għax dejjem l-istess, traffiku u stress. Maħna xejn ħlif numru, kollox għandu prezz. F'ħajti rajt aktar bibin malu infuiċi minn tal-Jehovah's Witness. Min jitwilet kwadru ma jmutx tont, jien nispara rimi spirtu pront, mux skrata ċuċomp. Mandi bżon lebda tip ta' arma ta' nar, u mandek ċans tarani f'nofsinhar fis-sakra f'xi bar. Pjuttost inkun ix-xogħol jew imbejjeb id-dar. Inħarbex xi rima jista' ma jonqos, imbatta l-iston kun dak li nħoss, dak li nara, dak li qed jiġri madwari. Niftakar f'dari kemm konna aħjar meta konna qar, għax illum kulħadd moħħu fi-żob ta' mobile miż-żgħar sal-kbar. Min mejjed tal-qatra u min mejjed fis-sakra, min jaħdem u jistinka, min jisnoħ u jiskarta. Il-ħajja wisq qasira kif raqu aħba, għal xejn tipprova taħrab u tistaħba. Min mejjed tal-qatra u min mejjed fis-sakra, min jaħdem u jistinka, min jisnoħ u jiskarta. Il-ħajja wisq qasira kif raqu aħba, għal xejn tipprova taħrab u tistaħba. Għaw jippruvaw jikkupjaw li jisimgħu u jaraw, għalhekk jiem dal-ilsin nisprimi ruħi tul iż-żmien għal qutwieqi. Sakru il-bibien postijiet magħrufa jaħarqu nirien, jittaqbu fil-latrina jarmu l-labar fil-ġnien. Bankina bewlu ħara tal-klib tal-ġirien, boros tal-iskart dejjem jakkumulaw. Nis fil-galleriji jissendikaw għal-futuru għall-ambjent ma tanċataw rispettu. Ma ħafna dawk li japplikaw għal-proġett biex jibnu xi monstru fuq art ODZ. Suġġett jaħraq u delikat, jiġbir flus biex jiftħu kawża bla avukat. Illum ma tistax tgħid għax dak qassis, pulizija jew soldat. L-injoran dejjem skużat, tisma' l-aħbarijiet u taħsbek qed Bagdad. Min mejjed tal-qatra u min mejjed fis-sakra, min jaħdem u jistinka, min jisnoħ u jiskarta. Il-ħajja wisq qasira kif raqu aħba, għal xejn tipprova taħrab u tistaħba. Min mejjed tal-qatra u min mejjed fis-sakra, min jaħdem u jistinka, min jisnoħ u jiskarta. Il-ħajja wisq qasira kif raqu aħba, għal xejn tipprova taħrab u tistaħba.